Frank Portelli qed jaħseb li jibda proċeduri legali kontra Daphne Caruana Galizia. Ma' The Malta Independent, Frank Portelli qal li se jfittex lil Caruana Galizia dwar abbuż mentali fuq it-tifel tiegħu. Frank Portelli qed ikun attakkat blaħniena minn nies qrib il-kap caretaker Simon Busuttil, b'mod partikolari wara li ddikjara li Busuttil kellu jwarrab u ma jibqax fit-tmexxija. Ma' The Malta Independent, Frank Portelli spjega kif kawża tad-dettalji intimi li ppubblikat Caruana Galizia dwar il-ħajja personali tiegħu, it-tifel tiegħu qed ibati minn abbuż mentali. Qal li l-iskola t-tifel spiċċa fastidjat u mdejjaq b'ċerti kummenti dwar l-allegazzjonijiet li għamlet Caruana Galizia. Issa tiddefendi lilha nnifisha l-qorti, saħaq Portelli. Dan l-argument ta' Portelli segwi d-dikjerazzjoni fuq Facebook li qed jiddispjaċih li qed jikkontesta l-kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. Qal li jħossu responsabbli għal weġġat li sofrow il-familja tiegħu minħabba li ddeċida li jikkontesta. Portelli żied li l-Partit Nazzjonalista tilef l-elezzjoni ġenerali minħabba raġuni waħda, il-mibeda tal-blogger. Fisser kif bil-kitba tagħha weġġet mijiet ta' persuni innoċenti li saħansitra mhumiex fil-politika. Frank Portelli insista li se jkompli għaddej bil-kandidatura għal kariga tal-kap tal-Partit Nazzjonalista u se jħalli fidejn il-kunsillier u t-tesserati sabiex jagħmlu l-għażla tajba. Jistgħu jew ikomplu jappoġġjaw il-ħmieġ jew inkella jerġgħu jqajmu l-partit fuq saqajh, saħaq Frank Portelli.